Iż-żmien qed janfas biex kwistjoni bejn il-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel u l-Gvern li ilha għaddejja ġimgħat u laħqet il-qofol tagħha b'azzjonijiet industrijali tissolva qabel l-istudenti tan-nursing jispiċċaw bla marki intortament. Il-kwistjoni hija dwar il-mentoring tal-istudenti, jiġifieri professjonisti li jassistu lill-istudenti waqt li jkunu qed jaraw lill-pazjenti fis-swali tal-isptar bl-istess waqt li jtuhom pariri professjonali, prattiċi u wkoll jiġu assessjati dwarhom. Iżda l-mentoring mhux isir fuq direttiva tal-MUMN li qed titlob lill infermiera jitħallsu ta' dan ix-xogħol bil-gvern li s'issa għadu ma ssodisfax it-talbiet tal-Union. Sa 3 ta' Deċembru l-mentors iridu jkunu taw il-feedback lill-fakultà biex tinħareġ marka, iżda l-mentoring s'issa għadu ma bediex. Fit-tmiem konferenza tal-aħbarijiet li għalija attendew għexieren ta' studenti affettwati, tkellimna ma' Caitlin Byrne, President tal-MHSA. Mill-ewwel darba tkellimna sa llum ma nbidel kważi xejn. Infatti din hija raġuni għal kellna nżommu din illum. Naomi Attard, Segretarju Ġenerali tal-istess Saqda, tispjega li mingħajr dawn il-marki tal-mentoring l-istudenti jirriskjaw li ma jgħaddux. Jekk xi ħadd ma jgħaddix minn dawk it-tennisities jew jagħmilhom fis-sajf jew jirrepeti s-sena. Net News tkellem ukoll ma' diversi studenti li spjegaw kif din is-sitwazzjoni qed taffettwhom direttament. Jekk għandna dan minnu ma ngħaddux, ħajkonna nirrepetuh fis-sajf, u fis-sajf għandna diġà jkollna placement ieħor. Qegħdin hawn fil-kors mhux biex għall-eżami, qegħdin hawn fil-kors għall-pazjent, jiġifieri jekk inti mhux ħajkollok mentor li jgwidak tajjeb u jurik it-triq tajba li mhux biss inti ġast kemm tagħti l-pilloli li inti tara bħall-pazjent, tara il-klijent bħala holistic way. Għażilna dil-professjoni wara ħafna ħsieb, dubji u sagrifiċċji personali. Allura mhux sew li iwaqfuna milli navvanzaw. I have had many students come to me crying their eyes out because they're not being taught. They're in danger from patients. We're the future of healthcare. We need the knowledge if we can't get the practice. How are we going to graduate and be the best nurses that Malta has seen for the best of our healthcare? L-istudenti huma appoġġjati wkoll mill-Kunsill Studenti Universitarji kif jispjega l-President Robert Napier. Aħna bħala Għesjon inħossu li hemm bżonn inkomplu nagħmlu pressjoni u bħalma wedna lill-istudenti nerġa' ngħid mhux ħanifqu qabel naraw l-istudenti għandhom sitwazzjoni li jistgħu jserħu moħħhom li l-istudji tagħhom mhux ħajġu affettwati. L-appell tal-istudenti għal soluzzjoni f'din il-kwistjoni qed ikun appoġġjat ukoll mill-għalliema tagħhom tant li l-istudenti kienu eżentati mill-lectures biex setgħu jattendu għall konferenza tal-aħbarijiet.